F'konferenza tal-aħbarijiet li għalija ma kienx hemm preżenti l-eks Ministru tas-Saħħa Joe Cassar, Claudio Grech iddefenda tmexxija tal-Gvern preċedenti Nazzjonalista fil-qasam tas-saħħa. Grech sostna li r-rapport ta' John Dalli ħoloq inċertezza u ġie f'mument ħażin għaliex skontqu qed iwassal sabiex ixekkel il-politika ta' kunsens bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Claudio Grech irrefera r-rapport Johns Hopkins li sewa lil poplu Malti u Għawċi aktar minn €1,000,000 u appella lil gvern biex jimplementa l-proposti li ħarġu minn dan ir-rapport. Ir-rapport Hopkins kien intalab mill-gvern preċedenti iżda m'għamel xejn konkret fuqu. Mistoqsix wassal il-Partit Nazzjonalista biex jibbojkottja l-eks Ministru Joe Cassar mill-konferenza tal-aħbarijiet Claudio Grech għalhekk. Il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista mhijiex tiegħi, mhijiex ta' Simon Busuttin u mhijiex ta' Joe Cassar. Hija l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Fis-sigħat li għaddew Beppe Fenekadami qal li r-responsabilità tal-qagħda tal-Isptar Mater Dei trid tinġar mill-eks Ministru John Dalli u ta' qablu. Jerfa' responsabilità minn għamel affarijiet minn dan ir-rapport jirriżulta li jista' jkun hemm xi nuqqasijiet li ġejjin minn żmien li kien Ministru John Dalli u forsi minn qabel ukoll u allura naturalment John Dalli għandu jerfa' wkoll parti mir-responsabilità ta' dak li qed jallega fir-rapport. Viżibilment skomdu b'din id-dikjerazzjoni Claudio Grech għalhekk. Aħna naħseb li nkunu qed nagħmlu disrispett ukoll lejn il-proċess sħiħ illi aħna nkunu. Claudio Grech ma rridx jgħid min għandu jġor ir-responsabilità politika tal-qagħda f'Mater Dei minflok qal il-Partit Nazzjonalista qed iġor ir-responsabilità politika billi jippubblika sensiela ta' proposti. Nuħa nippubblikaw ukoll ir-rapport, il-pożizzjoni tagħna dwar ir-rapport, ikollok il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Naħseb dik hija ir-responsabilità politika, dik. Iżda il-proposti li semma Claudio Grech huma linji ta' prinċipji u mhux proposti konkreti.